Il-ħaddiema se jerġgħu jibbenefikaw minn tnaqqis fit-taxxa tad-dħul bil-miżura ewlenija tal-baġit maħsuba għal dawk bid-dħul baxx jew medju. B'hekk dawk li ma gawdewx mit-tnaqqis fl-income tax fl-aħħar sentejn se jgawdu din id-darba. Bil-bidliet li se jsiru persuna waħida li taqla sa 9,100 euro, koppja b'dikjarazzjoni konġunta li jaqilgħu sa 12,700 euro u persuna b'dikjarazzjoni ta' ġenitur li taqla sa 10,500 euro mhumiex se jħallsu taxxa. B'hekk persuna waħida li taqla sa 19,500 euro se tifranka sa 90 euro taxxa fis-sena. Koppja b'dikjarazzjoni konġunta li jaqilgħu sa 28,700 euro se jifrankaw sa 120 euro f'taxxa. Persuna b'dikjarazzjoni ta' ġenitur li taqla sa 21,200 euro se tifranka 105 euro f'taxxa fis-sena jew 210 euro fis-sena f'każ ta' koppja miż-żewġa li jaqilgħu sa 21,200 euro kull wieħed. Bil-kompjutazzjoni ġdida ta' taxxa se jgawdu 160,000 ħaddiem. Din il-miżura tidħol fis-seħħ wara li fl-aħħar 3 snin tħabbar tnaqqis fl-income tax mir-rata ta' 35% għal waħda ta' 25% għal dawk bid-dħul ta' 60,000 euro. Fi żmien fejn pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja, il-baġit tas-sena d-dieħla jaħseb għal miżuri oħra biex ikompli jinċentiva x-xogħol. Fosthom it-tisħiħ tal-miżura tal-in-work benefit. Bħalissa dan jingħata l-ġenituri waħedhom li jaqilgħu bejn 6,000 u 600 euro u 15,000 euro kif ukoll il-koppji fejn żewġ persuni jaħdmu u d-dħul tagħhom ikun bejn 10,000 u 20,000 euro. Fl-ewwel każ l-għotja hija ta' 1,200 euro għal kull wild u fit-tieni 1,000 euro għal kull wild. Issa il-Gvern se jkun qed jagħti dan il-benefiċċju tal-in-work lill-familji persuna waħda li taħdem biqlieħ ta' bejn 8,500 euro u 12,700 euro. Il-benefiċċju massimu se jkun ta' 150 euro għal kull wild. Min din il-miżura se jibbenefikaw madwar 3,700 familja.